Illum tfakkar il-50 anniversarju mill-ewwel ħarġa tal-ġurnal In-Nazzjon, ġurnali li skont l-aħħar survey li sar b'mod indipendenti mill-kumpanija EMCS juri li huwa l-aktar wieħed popolari fost il-gazzetti bil-Malti u biex ifakkar dan l-anniversarju l-Partit Nazzjonalista organizza xandira speċjali l-bieraħ fuq Net Television u Net FM illi kienet ukoll parti mill-maratona li bdiet f'jum l-Imnarja. Xandira li kompli tixet l-appoġġ tan-nies lejn il-Partit Nazzjonalista u lejn il-medja tiegħu. Min Jannar sal-lum permezz tal-għajnuna tagħkom ilkoll ġbarna somma ta' 546,980 euro. 546,980. B-291,000 euro jinġabru tul dawn il-jumejn grazzi għal ġenerosità tal-poplu Malti Wawċi. F'intervista li saret waqt din l-istess xandira, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija tkellem dwar il-fatt li l-Gvern Laburista qed jitlob estensjoni tal-eżami tal-Manifal. Mhux tal-li tal-gvern mhux qed itina l-komfort, tal-li diġà qed naħsbu x'jista' jiġri wara u nistgħux nitolbu iktar żmien jekk ma ngħaddux minn tal-eżami. U aħna rridu nagħmlu ħilitna minn kollox, anke mill-oppożizzjoni biex lil pajjiżna ma ngħaddux minn din it-trauma. Adrian Delija fakkar kif l-isfond ta' dawn l-iskandli kollha l-Prim Ministru Robert Abela qed jgħid illi ma kellux għarfien dwarhom li l-eks Prim Ministru Joseph Muscat ma kellux idea b'dak li kienu qed jagħmlu ta' taħtu u l-Ministru Edward Scicluna jgħid li l-Gvern huwa vittma. Minn fuq qed jgħid li l-gvern huwa l-vittma, il-vittma l-poplu Malti. Il-vittma min qed tħallas it-taxxa u qed nisirqu ħaj. Il-vittma il-ħaddiem normali illi qed jagħmel minn kollox qed jirriskja qed jinsisti u mbagħad ikollok il-Ministri l-Gvern illi jisolħod. Filwaqt li l-kap tal-Partit Nazzjonalista ringrazzja lill-impjegati li jaħdmu fil-medja tal-partit, Adrian Delija fakkar fil-bidliet importanti fl-istatuti li ġew approvati mill-Kunsill Ġenerali tal-ġimgħa l-oħra. Nikkreaw, nżidu nwessaw ħalli iktar nies jipparteċipaw, iktar studenti jipparteċipaw, iktar ħaddiema, iktar negozji, iktar minn dawk li huma s-soċjetà ċivili, iktar akademiċi, għax il-Partit Nazzjonalista law ma l-ftit, law jien, law ma tmexxija, imma kull wieħed u waħda minnkom illi tistgħu tkunu parteċipi f'din il-ħolma li għandna għal pajjiżna. Mistiedna tul din ix-xandira kien hemm ħafna mill-eks edituri tal-ġurnal In-Nazzjon, eks ħaddiema kif ukoll l-impjegati attwali.